Il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka żaret għawdex tul il-jum tal-Ħadd iżda mhux biss. Il-President żaret ukoll Kemmuna. Flimkien magħha aħna ltqajna wkoll mal-familja Vella li għadhom jgħixu fil-gżira ta' Kemmuna. Salvu Vella ilu 62 sena jgħix f'Kemmuna flimkien ma' 3 membri oħra tal-familja tiegħu. Il-familja tiegħu qed tkompli tikber u Salvu jgħidilna li għandu ħafna niputijiet kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Il-familja tikber ma joqogħdux hawn, tifhimni, imma jiġu sikwit jarawna. Jiġu jagħmlu l-weekends magħna u ġeli anke fix-xitwa jiġu meta jkun bnazzi. Il-ħajja f'Kemmuna għal dawn ir-residenti hija waħda normali għall-aħħar. Tifhimni, aħna minn daqshekk ma niddejqux, Kemmuna anzi toħġobna ħafna. Jiena nixtieq li kieku Kemmuna kieku żdiedet il-popolazzjoni fuq Kemmuna kien tkun ħafna isbaħ bħal meta konna tfal aħna qabel hawn. Jidher li meta kien iżgħar Kemmuna kienet differenti, jew forsi inqas materjalista. U tifkiriet ngħidlek li kważi qabel kont naruha isbaħ Kemmuna, sa forsi għax l-età kont żgħir, ma nafx, imma qabel kien naruha ħafna isbaħ u aktar sempliċi millum. Iż-żjara tal-President ta' Malta fid-dar tiegħu fissret ħafna għax iħoss li huma bħal kull ċittadin ieħor mhumiex minsija. Qed narani onorat ħafna li llum ngħid li aħna veru baqa' xi ħadd Kemmuna jeżisti u din jagħtu kasna. U nirringrazzjaw ħafna lill-President li ġie jarana. Il-President Mary Louise Colejro Preka żaret it-Torri ta' Santa Marija fejn flimkien mal-membri ta' din l-Art Ħelwa setet tapprezza dan il-wirt storiku. Fl-aħħar ta' żjara tagħha, il-President iltaqiet ukoll ma' diversi ħaddiema fil-Comino Hotel.